L-MUT ħarġet direttiva sabiex l-allima jinjoraw il-lista li ħareġ il-gvern ta' ikel li suppost jkun smaw it-tfal fl-iskejjel. Lista li qajmet kontroversja sħiħa wara li il-gvern imblokka l-konsum ta' pizza, pastizzi u sausage rolls fil-parties li jsiru għat-tfal fi żmien il-miliet. Din biss waħda minn sensiela ta' direttivi illi ħarġet il-Union tal-allima dwar l-avviż legali li jirregola l-ikel fl-iskejjel. Il-Union kellha tirreġistra tilbiema industrijali aktar u aktar minħabba l-fatt li l-allima se jispiċċaw jiġu multati jekk il-lista ta' ikel għat-tfal ma tiġix osservata. L-MUT qed tgħid li jekk l-allima jirċievu multa dwar dan l-avviż legali għandhom jgħadduha lill-Ministeru tal-Edukazzjoni. Qed titlob ukoll biex l-allima ma jagħmlu l-ebda superviżjoni tal-ikel illi jinġi fl-iskejjel u jinjoraw kull komunikazzjoni mal-awtoritajiet tas-saħħa. Dan għaliex skont l-MUT dan ix-xogħol mhuwiex kompitu tal-allima. Il-Union tinsisti li hija favur edukazzjoni xierqa dwar is-saħħa, iżda qed tisħaq illi l-gradi tal-allima huma mxebbajn b'deċiżjonijiet li qed jiġu imposti fuqhom kontinwament minn kull settur u mhix ser taċċetta li kull min qum filgħodu b'idea brillanti jagħmel dan għad-detriment tal-gradi tal-allima u mingħajr l-ebda konsiderazzjoni. Dan l-avviż legali jbiddel il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-allima fl-iskejjel għaliex permezz tiegħu dawn qed jiġu mistennija jagħmlu x-xogħol ta' spettorat dwar il-konsum tal-ikel fl-iskejjel li ma xogħol ma joħroġ mill-ebda ftehim li jirregola l-ħidma tal-gradi tal-allima. Dwar din id-deċiżjoni ma saret l-ebda konsultazzjoni min-naħa tal-awtoritajiet.